Inqas karti u aktar kumdità. Id-Dipartiment tas-Sigurta Soċjali ser jibda juża sistema aktar kompjuterizzata. Il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Mary Louise Colero Preka spjegat li l-għanu li jitnaqqas il-burokrazija u bekk jaqsar iż-żmien meħtieġ biex ikunu proċessati l-applikazzjonijiet tad-Dipartiment. L-ewwel stadju tal-qarba ser jibda minn April li ġej. Kull min ħajħu Children's Allowance, kull min għandu l-pensjoni tal-irtirar, kull min għandu l-marriage grant, kull min jaċċessa għal pensjoni tar-rumol u l-karta roza jekk Alla jrid sal-aħħar ta' din is-sena mhux se jkollu bżonn joqgħod jiġri ġol uffiċini biex jimla l-formuli. Din il-bidla ser twassal għal tnaqqis sostanzjali fl-ispejjeż amministrattivi bħall-użu tal-karti li ammontaw għal €9,000,000 fis-sena. Ser jitnaqqsu wkoll spejjeż oħra fosthom il-posta li tammonta għal madwar €50,000 fis-sena. Ser tonqos ukoll il-problema tal-ispazju. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Edward Zamit Lewis saħa li permezz tal-implementazzjoni tal-istrateġija diġitali li tnediet it-tnejn, ir-riżorsi tas-servizz pubbliku ser jibdew jintużaw b'mod aktar effiċjenti għal benefiċċju taċ-ċittadini. U sostna li l-proċess tal-qalba għall government ma jkunx komplut jekk ma jingħatax taħriġ suffiċjenti lil gruppi kollha tas-soċjetà biex bekk kulħadd ikollu l-mezzi biex jaċċessa s-servizzi tal-gvern online.